L-ikbar numru ta' kawzi li jilom għal-iktar minn 3 snin biex ta' sentenza dwarom jinsabu għoddim il-prima għura tal-orti ċivili, kważi 250 kollox. 140 kawz uħra għoddim il-orti tal-magistrati ċivili jilom u kod għal-iktar minn 3 snin biex jinata sentenza. Dwar il dew ta' il-ministru Kristajt għalli dawn njistu jkunu varji u li jiddependu mill ġudikanti li għoddimu jkun il-kas. Għoddim il-qrati ta' ġudikatura kriminali m 13 il-kawza li jilom differiti għas-sentenza iktar minn 3 snin. Dawn kienu ġew introdotti bejn is-snin 1992 u 1997. Il-Ministru Sajt għal l-Amministrazzjoni tal-Qorti mhix f'pożizzjoni li tat raġuni għal dan id-dewmien. Fil-qorti tal-Maġistrati Fawdex kemm għal dawk li huma kawzi ċivili kif ukoll dawk kriminali memm l-ebda kawża illi ilha aktar minn 3 snin biex tinqata' s sentenza u tiġi konkluża. Ftit tal-jemilu sar maruf il qudim il-qorti ċifili f-Malta m pendenti kawza wahda li tmur l-ura għal-1931 waqt l-qudim il-qorti em kawza uħra il-li ila aktar minn 50 sena pendenti li kena te-prezentata s sena 1958.